qed niċċelebraw il-festa ta' Pentekosti meta l-Ispirtu Santu niżel fuq l-Apostli. Issa fil-qudiesa ta' għada, il-qudiesa tal-jum, fil-Vanġelu nisimgħu ħafna drabi il-kelma paċi. Ġejt biex nagħtikom il-paċi, nagħtikom il-paċi tiegħi. Ġesu jgħid għaliex bis-salvazzjoni li huwa kisbilna tagħna paċi. Xi tfisser il-paċi? L-ewwel Il-paċi mhuwiex sempliċement in-nuqqas ta' vjolenza jew ta' gwerra. Għaliex għax il-paċi hija stat li ġejja mill-qalb tal-bniedem li jagħmel ir-rieda talla. Allura jien hekk ngħid illi biex inkun qed ngħix fil-paċi irid inkun ngħix komdu, ġifieri ma jkun jonqosni xejn fil-ħajja nkun qed ngħid sewwa. Tkun qed tgħid sewwa sakemm dik il-kumdità tiegħek ma hijiex skumdità għal ħaddieħor. Jiġifieri li jiena ma ngħix fil-faqar. Ifisser li qed ngħix fil-paċi. Jekk qed ngħix fil-faqar, mhux qed ngħix fil-paċi. Jekk qed ngħix fil-faqar, jiena m'iniex qed ngħix fid-dinjità li Alla ħaseb għaliha għal kull persuna, għal kull bniedem li jeżisti f'kull żmien. Ġifieri id-dinja kapaċi toħloq għal bżonnijiet ta' kulħadd, imma mhijiex kapaċi toħloq għar-rejba ta' xi wħud. Allura hemmhekk tinħoloq l-inġustizzja meta jiena biex ikolli iżjed minn ħaddieħor, biex ikolli iżjed milli għandi bżonn, inċaħħat il-ħaddieħor mill-bżonnijiet l-iktar bażiċi tiegħu jew tagħha. Mela jekk f'pajjiżna għandna nies illi jgħixu fil-faqar, illi għandna 15%, ma nistgħux ngħidu li pajjiżna igawdi l-paċi sħiħa. Eżattament, ma nistgħux ngħidu li pajjiżna igawdi l-paċi sħiħa għaliex għax mhux kull persuna għandha dik il-paċi f'qalba minħabba ċ-ċirkostanzi tal-ħajja tagħha, minħabba ċirkostanzi soċjali, ekonomiċi tal-ħajja tagħha. Għaliex għax biex ikollok il-paċi trid il-ġustizzja. Jekk inti m'għandekx il-ġustizzja, jekk il-persuna ma qed tgħix fid-dinjità tagħha jew fid-dinjità tiegħu sħiħa fiċ-ċirkostanzi tal-ħajja tagħha jew tiegħu, allura ma jistax bniedem ikollu dak il-paċi li Alla jridna ngħixu fiha. Fil-fatt nkun konkret. Jekk inkun qed ngħix fil-faqar, ma nistax inkun kuntent b'mod sħiħ. Mbagħad skont il-livell tal-faqar. Skont il-livell tal-faqar. Ġifieri imma anke nkun qed ngħix faqar relattiv. Ħa nieħdu eżempju Malta m'hawnx faqar assolut. Jekk mhux konsegwenza ta' xi problema soċjali. Eżatt. Jiġifieri faqar relattiv, jiġifieri li wliedi jitolbu li xi ħaġa li mhix daqshekk fundamentali bħal l-ikel pereżempju, xi ħaġa u jien ma nkunx nista' nagħtihom. Għax jiena ma naffordihomx li nixtrihom. Eżattament. Fejn naf jiena iridu computer. Iridu computer. Jgħaddu mingħajr computer mhux sejrin jaqgħu daqshekk lura għax jistgħu jużaw tal-iskola. U jiena computer ma nistax nixtrilhom. Iġib daqra twejjaq dan. Eżattament. Iġib twejjaq fit-tfal. Fit-tfal u fil-ġenituri. Imċaħdin u fil-ġenituri. Twejjaq fil-ġenituri għax ma nistax nagħtihom dak li nixtieq. Dana in-nuqqas ta' paċi, dina sitwazzjoni ta' dwejja, ta' nuqqas ta' kumdità li għandi dritt għaliha, u inti semmejt illura kemm importanti il-ġustizzja, is-sens ta' ġustizzja. Jiġifieri kemm il-ġustizzja distributtiva. Eżattament. Illi min qed għandu dmir li qassam jara li tqassim isir sewwa. Hekk u b'mod ġust. U kemm il-ġustizzja soċjali tista' tispjegulna di diġà tafu. Il-biċċa ta' xogħol hija di. Jekk naraw anke t-tagħlim soċjali tal-Knisja meta l-enċiklika ta' Papa Ljum Rerum Novarum fuq il-kondizzjoni tal-ħaddiema, jekk il-ħaddiem għandu dritt li jaqla xikol u jaqla skont ix-xogħol li qed jagħmel skont ir-responsabbiltajiet li għandu. Biex jitma' l-familja. Biex jitma' u jgħix skont id-dinjità tal-persuna. Issa jekk aħna qed ngħixu f'dal-pajjiż li f'dal-pajjiż għandna livell ta' ħajja partikolari. Kemm xejn għoli. Kemm xejn għoli. Ħedejba ta' pajjiżi oħrajn, forsi mhux għoli daqs ta' pajjiżi oħra mbagħad min-naħa l-oħra. Hija tajjeb. Imma hija tajjeb. Allura
kull ħaddiem, kull persuna trid tgħix dak l-standard li huwa meqjus bħala average ħanajdu hekk. Ġifieri jekk illum il-ġurnata huwa average li wieħed ikollu mobile. Li ma jkollix. Li ma jkollokx hija Huwa faqar. huwa faqar. Huwa faqar. Issa, però dina mill-punto di vista tal-ġustizja distributtiva, ġifiri, min għandu dmir li jqassam, allura għek jitlu l-gvernijiet, Il-gvernijiet, irridu jieħdu ħsieb li jqasmu b'tali mod biex jieħdu minn għandu żejjed u jagħtu lil min għandu n-nies. Issir bit-taxxi. Però mbagħad hemm il-ġustizzja soċjali, jiġifieri li kulħadd huwa fi dmir illi jieħu ħsieb ħadd ieħor. Eżattament. Din hija dan huwa punt importanti ħafna. Għaliex? Għandna realtajiet f'pajjiżna, pereżempju, fejn meta aħna nirċievu mill-Ixtut tal-Afrika l-immigranti, fejn dawn in-nies, dawn il-persuni forsi narawhom b'ċertu lenti. Narawhom żejda. Narawhom żejda. Għax ħafna bil-kemm għandna x'niklu aħna. Eżattament, kulħadd jgħidlek għax f'din is-sitwazzjoni tal-pajjiż u dawn huwa peace. Jista' jagħti il-każ li dawn il-persuni ma jkunu peace xejn, imma jista' jkunu riżorsa. Hemm ekonomisti qed jgħidu hekk. Hemm ekonomisti qed jgħidu hekk. Jista' jagħti il-każ Illi imnalla ġew huma għax qed jagħmlu xogħol li l-Malti ma jridux jagħmlu, pereżempju. Jista' jagħti il-każ li dawn il-persuni għadha pietada se jkunu importanti ħafna biex anka jgħinuna anka fil-fond tal-pensjonijiet, pereżempju. Jiġifieri irridu naraw u hemmhekk toħroġ il-panorama sħiħa. Eżattament. Tittara l-istampa sħiħa, ġifieri jekk inti għandek persuna li telaq minn pajjiżu, ħarab minn pajjiżu, għax għandek il-gwerra, għax għandek il-faqar, u għed jitlob il-kien tagħna, aħna bħala nsara u anka bħala ċittadini għandna dmir ngħinuh. Mela allura l-paċi tfisser illi jiena ngħix sewwa ma mbatix anka f'ċertu kumdità illi tkun average. Imma tfisser ukoll li jiena ma nfittix l-interessi tiegħi biss, imma l-interessi ta' ħadd ieħor. Jekk mhux kulħadd ikun qed jgħix sewwa ma jkunx hemm paċi. Il-paċi trid tfisser il-paċi tiegħi, il-paċi tiegħek u l-paċi ta' kulħadd. U għalhekk Ġesu qal il-paċi magħkom. Mhux miegħek, imma il-paċi ma' kulħadd. Għax jiena ġejt biex inġib il-paċi lil kulħadd u rrid li kulħadd jgħix sewwa skont id-dinjità umana. Għax il-fidi tagħna hija fidi komunitarja, mhix fidi. Ekku, mhix fidi individwali, fidi komunitarja. Grazzi li kont magħna. Nirringrazzjak. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Dak il-ħadd fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom Islim għalikom. Kif qal hekk urjhom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lil mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom Islim għalikom, kif il-Missier bat lili hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispiritu Santu, dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma.